Il-gżira uċija issa għandha fondazzjoni għas-servizzi finanzjarji wara lill-Ministeru għal-Għawdex u dak għall-Finanzi. Laħqu ftehim li Għawdex għandu jibda jkun irreklamat bħala destinazzjoni għall-kumpaniji fil-qasam finanzjarju. Il-fondazzjoni li tnediet din il-ġimgħa għandha lan li f'koordinazzjoni mal-professjonisti fl-industrija tant kompetittiva, Għawdex għandu jkun ikkunsidrat biex in-negozjanti jinfirxu u jkunu jistgħu jaħdmu f'ambjent iktar kwiet. Dan speċjalment fid-dawl li kumpaniji f'setturi partikolari fil-qasam finanzjarju jaħdmu primarjament online u jistgħu jagħżlu l-bażi tagħhom fi kwalunkwe pajjiż fid-dinja. Għawdex tista' tkun offruta bħala bażi għall-entitajiet żgħar li jridu ambjent iktar rurali minn fejn jaħdmu, fejn xorta jkunu faċilment konnessi mad-dinja diġitali. Il-board ta' 9 membri tal-fondazzjoni se jkun immexxi minn Joseph Portelli, chairman tal-Malta Stock Exchange. Fl-ewwel kummenti tiegħu qal li din il-fondazzjoni hija frott il-fatt li wasal iż-żmien li l-ħaddiema Ċin jieqfu jaqsmu l-fliegu kuljum biex jaqilgħu l-għajxin tagħhom. Gozo has the potential to be a vibrant, to have a vibrant economy. You know, it's about time that we start looking for jobs for our young people. We have a lot of Gozans who go to university. They do very well. And it's about time that we find them work here. Il-Ministru Edward Xikluna qal li dan huwa proġett importanti ferm għall-Għawdex. Għażira bħal Għawdex, il-settur ta' servizzi finanzjarji m'għandux il-problema li għandu l-manifattura fejn għażira u distanza huma ostaklu. Il-fatt li jkollok fiber optic jew tnejn tajbin u l-iktar importanti l-ikbar riżors huwa n-nies, jiġifieri it-tfal li ħorġu edukati b'esperjenza u anka bil-kapaċitajiet li Għawdex nafu li għandu. Il-Ministru Anton Refolo qal li minkejja li mhux se tkun triq faċli sakemm Għawdex jistabbilixxi ruħu fuq il-mappa tad-dinja finanzjarja, il-fondazzjoni bla dubju se taħdem bl-qis għas-suċċess. Naħseb li finance services gozo sejra tkun dik il-ħolqa importanti illi tkompli tixpruna u ġġib il-qudiem l-ekonomija Għawdexija u tad-dinja investiment. Dan naturalment minn barra żviluppi oħra bħal fiber optic cable, bħal ċentru kreattiv li sejrin nagħmlu fil-mġarrod kif ukoll l-iskola medika ta' Barts u l-bini tal-isptar ġdid.